L-għodwa tajba. Illum is-Sibt 29 ta' Awwissu il-Knisja tfakkar il-martirju ta' Ġwann il-Battista. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rożarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Nitolbu biex kif Ġwann il-Battista dejjem ippiritka l-verità u emmen fil-ġustizzja akkost tal-mewt, hekk ukoll aħna ma nibżgħux niddefendu l-kelma ta' Alla fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jiena tkellimt fuq l-ordnijiet tiegħek quddiem is-slaten mulej bla mistħija, nifraħ bil-kmandamenti tiegħek li jiena nħobb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Insellmilkom iltqajna flimkien biex nagħmlu dan il-moment qawwi ta' talb ejjew nagħmlu din l-għażla li nfittxu lil Alla li naduraw lilu, li nħobbu lilu it-triq tiegħu. Jew narfu li mhux dejjem għamilna hekk u għalhekk biex nippreparaw tajjeb għal din il-quddiesa jew narfu wkoll in-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marja Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. U jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti ridt li San Ġwann Battista jkun il-prekursur ta' ibnek mhux biss fil-ħajja iżda wkoll fil-mewt. Għatina li bħalma u sofra l-martirju għal-verità u għal-ġustizzja, hekk ukoll aħna nissiltu bil-qawwa biex niddefendu it-tagħlim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-mulej kellimni u qalli: ħażem ġenbejk, qum u għejdilhom, kull ma ordnajtlek, la tibżax minnhom għax inkella nbeżżek jiena qudiemhom. Arani, illum se nagħmel minnek belt u fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronz kontra l-pajjiż kollu, kontra s-slaten ta' Ġuda u l-prinċipijiet tiegħu, kontra l-qassissin tiegħu u l-poplu kollu tal-pajjiż. Huma joħduha kontrik imma ma jagħmlulek xejn, għax jien inkun miegħek kelma tal-mulej biex neħilsek minnhom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Assal minn wiġbu flimkien, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej nistken, ma jkolli qattax ninfixel. Fil-ġustizzja tiegħek ikolli ħolni weħlisni, mejjel widintek lejja u salvani flimkien, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kuna lija sur tal-ken u fortizza qawwija għal ħelsien tiegħi, għax blata tiegħi u fortizza tiegħi int, Alla tiegħi eħlisni minn dan lid tal-ħażen. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Għax int mulej it-tama tiegħi, mulej int il-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek intlaqt sa minn ġuf ommi, minn ħdan ommi inti ħadtni flimkien, fommi ixandar il-ġustizzja tiegħi. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek, kuljum is-salvazzjoni tiegħek.
O Alla, sa minn żożiti int allimtni u jien inxandar sissa l-ġubijiet tiegħek. Flimkien, f'ommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba fil-ġustizzja, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju ta' San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Erodi bat jarresta lil Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba f'Erodja martħuħ Filippu billi kien iżżewwiġa hu. Għax Ġwanni lil Erodi kien jgħidlu ma tistax iżżomma int il-mara ta' aħuk. Għalhekk Erodja kienet tobodu, kienet trid toqtlu. Imma ma kienx tista' Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni, kien jibża minnu. U kien ħarsu mill-lawċ u kien iħobb joqgħod jisimgħu għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq sninu u għamel ikla lill-gbarat tiegħu, lill-fizzjali l-għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen u għoġbot lill-Erodi u lill-mistednin tiegħu. Is-sultan qal li tfajla itlobni kull ma trid u jien nagħtik kull ma titlobni. U qalilha ħalfilha titlobni x'titlobni kollox nagħtik imqar nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma tgħid x'nitolbu. Ras Ġwanni l-Battista weġbita dik. Malajr reġgħet daħlet taġġel quddiem is-sultan talbitu qaltlu irridek issa stess tatini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-sultan iżda minħabba fil-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bagħat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġiblu rasu. Dak mar u qatalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġiba fuq platt u tal it-tfajla. U t-tfajla marret tagħta lill-omma. Meta d-dixxipli tiegħu semgħu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Dawn il-ġranet kelli ċans nagħmel ftit jiem ta' mistrieħ hekk ġewwa l-Gżira Awċija. Kelli ċans ukoll niltaqa' ma' uħud minnkom li naqdu flimkien f'dan mument ta' talb, hekk anke nisma' ftit l-esperjenza tagħkom u nifirħu wkoll bis-sabiħ tal-fidi tagħna. Il-fatt li l-fidi ta' għadna niċċelebraw nitolbu flimkien inħarsu lejn Alla tagħna. Ma wkoll innotajt kif il-fidi tissorprendina. Waħda mill-knejjes li kelli ċans imur nitlob fiha kienet ir-rotunda x-Xewkija u fl-avviżi qal din il-ġimgħa ser inkunu qegħdin niċċelebraw il-festa tal-martirju ta' Ġwanni l-Battista. Hekk riflettejt u qed kelfejn sena ilu Marija marret ħaffef lejn l-għoljiet biex tiltaqa' ma' Elisabetta li kienet tistenna t-twelid ta' Ġwanni l-Battista. 2000 sena wara raħal fil-Gżira ta' tliet għoljiet qed jiċċelebraw lil Ġwanni l-Battista. Għaliex mhux lil Erodi? Erodi kellu l-poter, Erodi qisu s-saltna qiegħda fidejh, kollox fidejh, iħossu li jista' jagħmel li jrid, jaqta' ras Ġwanni l-Battista. Għaliex mhux Erodi għandu d-dixxipli? Għaliex il-festa fraħal tant il-bot minn fejn twieled Ġwanni l-Battista qed jiċċelebra l-festa tiegħu? Għalfejn il-Knisja madwar id-dinja kollha qed tiċċelebra l-Ġwanni l-Battista. Hekk hija s-sorpriża sabiħa tal-fidi
li rridu nħalluha twettaqna u ssaħħaħna f'dak li huwa għażiż għalina. Għaliex vera Ġwan il-Battista kellu l-birthday, għamel party, imdewwar jgħidilna hawnhekk bil-nies li għandhom il-poter ukoll, għandhom is-saħħa, jaf x'kiet is-saħħa tagħhom. Iħossu li jista' jagħmel li jrid u jgħidilha li din it-tfajla jgħidli li trid u jien nagħmellek għax poter f'idejja. Ma fil-verità kellu l-unika ħaġa neċessarja li minħabba fiha jitlef kollox. Ġesu jgħidilna fil-Vanġelu tal-Ħadd ta' għada x'issilu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha mbagħad jitlef ruħu. X'inhu s-sigriet tal-qawwa vera li mbagħad jidher fi Ġwan il-Battista ma mhux f'Erodi? X'inhu? L-ċentru tiegħu Alla. It-tfittxija tiegħu hija l-verità. Ekku bejn dik ma jilabx Ġwan il-Battista, lura nsibuh isaqsi lil Ġesu jgħidlu inti dak li għandu jiġi jew nistennew ieħor. Hekk tant għandu din l-għażla talla li huwa l-ewwel. Lil Ġesu stess jgħid quddiem Ġesu jgħid jeħtieġ jikberu u niċkien jien. Hekk mhux jien u Alla fil-persuna ta' Ġesu Kristu dak isalva, mhux jien. Ekku allura mbagħad il-kliem li jgħid huwa mexxi mit-tfittxija l-verità, mhux biex ikollu s-saħħa u biex jidher importanti, biex jimpressjona, iċ-ċentru fuq innifsu le. Dak li hu tajjeb quddiem Alla ħajamel il-ġid. Dak li mhux tajjeb quddiem Alla ħajamel il-ħsara. U allura Ġwan il-Battista għalkemm fil-ħabs għandu l-qawwa. Erodi jgħidilna t-test jibża minnu. U fl-istess ħin Erodi mhux kapaċi jagħmel id-deċiżjoni l-iktar importanti li jimxi skont dak li qed jemmen fil-kuxjenza tiegħu. Jinġar min nies ta' madwaru għax ma rridx jaqgħad madwarhom. Min jgħidilna t-test minħabba l-ħalfa li ħalef. Il-ħalfa jagħmilha quddiem in-nies mhux quddiem Alla. Quddiem in-nies. Allura mbagħad tinġar min-nies mhux mill-verità. Hekk jew nitolbu lil Mulej li jissaħħaħna f'dil fidi li rċevejna, niċċelebrawha ma niċċelebraw din it-tfittxija tagħna tal-verità quddiem Alla. U dik tagħtina l-libertà mbagħad biex ma ngħixux mill-biża' imma ngħixu mill-konvinzjonijiet. Nħallu l-Mulej hekk jagħtina minn dak li hu s-sabiħ tiegħu. Hekk jogħġobni dan it-test ukoll għaliex hemm ħafna dettall ma bi kliem meqjus ħafna. Għaliex kitbu xi ħadd li ra l-qawwa tal-qawmien ta' Ġesu. Dan it-test miktub minn wara l-ġrajja tal-qawmien ta' Ġesu. Hekk x'ħajrbaħ, min se jirbaħ? Il-ħażin, il-gidba, l-inġustizzja? Le. Alla u l-verità tiegħu. Hekk jew nirringrazzjaw lil Mulej għall-fidi li rċevejna, hekk imma nitolbu lil Mulej tina din il-kuraġġ u l-konvinzjoni ta' Ġwan il-Battista li nfittxu biss lil Alla u l-verità tiegħu. Grazzi Mulej hekk għal din il-festa li qiegħed ittina u saħħaħna fil-fidi tagħna. Nduru lejn Alla tagħna b'fiduċja kbira fl-imħabba, is-sbuħija u t-tjubija tiegħu, resqulu t-talbiet li aħna għandna f'qalbna nitolbu għall-Papa l-isfijiet hekk għall-insara kollha madwar id-dinja sabiex aħna wkoll inkunu xhieda sabiħa ta' Alla u tal-verità tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Jew nitolbu flimkien għall-mexxejja kollha tal-pajjiżi u għal dawk kollha li jaħdmu fil-qrati sabiex ikollhom il-kuraġġ li kellu Ġwan il-Battista li jfittxu dak li hu veru u dak li hu ta' verament ġid għal kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk il-persuni li bħal Ġwan il-Battista isibu lilhom infushom weħidhom fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja, jikkumbattu mad-diffikultajiet, jista' jkun tad-dar, jista' jkun fil-professjoni tagħhom,
kultant bisfida biex ikomplu qudiem il-konvenzjonijiet li huma għandhom. Nitolbuk mulej biex tkun magħhom u tqawwihom bil-ħajja, bil-preżenza tiegħek, bl-erf tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kien nitolbu għal ħutna l-morda u ħutna l-anzjani. Nirringrazzjaw lilkom ukoll persuni li qegħdin fl-isptarijiet u fid-djar tal-anzjani li titolbu intom ukoll għal tant nies oħra. Ħalli l-mulej jkun il-preżenza tiegħu magħkom, jagħtikom il-konsolazzjoni u s-saħħa li għandkom bżonn u l-paċi tal-qalb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk mulej għaliex inti ma titlaqna qatt fil-mixja ta' ħajjitna bħalma ma tlaqx lil Ġwanni l-Battista. Kompli imxi magħna u imlina bil-ħajja u l-ispirtu tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mbirek int mulej għala tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int mulej għala tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej bl-offerta li qegħdin nagħmlulek nitolbuk li żżommna fit-triq id-dritta tiegħek kif għallimilna San Ġwan Battista, il-leħen jgħajjad fid-deżert u rijilna b'qawwa kbira bit-tixrid ta' demmu. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk għall-leġubiet li għamilt f'San Ġwan Battista il-prekursur ta' ibnek, li inti ollejtu fl-aqwa ġieħ fost dawk li twildu minn nisa. Sa minn qabel twelidu wa qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem. U t-twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna u waħdu fost il-profeti kollha wera il-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Ammed bl-ilma lil-min tagħna l-magħmudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu tagħlaq waxxieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla jeda ntennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdussija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġwan Battista u l-qaddisin kollha, biex aħna wkoll flimkien magħhom infaħruk għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kiju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Nitolbu flimkien ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħen jien aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu aħna u nġeddu t-tifkira tad-daħla ta' San Ġwan Battista fis-sema nitolbuk mulej biex nitalmu nagħtu ġieħ lis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna li rċevejna u nħossu l-ferħ tal-ħidma tagħhom fina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. U tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u inti jomna li kisma' talb tagħna li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna, u Ġesu tiegħi ħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabber li Sittna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek
tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru tal-fer meta Sittna Marija ippreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-fer meta Sittna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla jitlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja l-ewwa ta' matana, slim għalik li l-ek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmu. Ejja mela avukata tana dawwallejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Virgin Marija. Itlob għalina Qaddisa Marija Umm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u molej il-mistrieħ ta' dejjem Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu smana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier Eterna Alla, Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Umm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. Om xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-Qdussija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' orda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Frinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Henna lina. talba lil San Mikil, San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida,
tkun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern, lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġġerrew fid-dinja t-telfien tal-erwieħ. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Faħru lil Alla flimkien, ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-Kbira u Malla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li fis-6:30 tal-lejla tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada filgħodu fid-9:30 l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella ta' Santa Marija Maddalena f'Ħaddingli. Ninfurmawkom li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-Ħadd. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website, mit-2 sal-ġimgħa filgħodu jista' jċempel fuq 21-24-12-81 għal aktar informazzjoni. Flimkien nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Insellmilkom.